F'konferenza tal-aħbarijiet mid-depo fil-Furjana, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa ta' dettalji ġodda brabta mal-qtil doppju li seħħ ġimgħa ilu. Huwa fakkar kif ġimgħa ilu inqatlu t-tabib Dr. Chris Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski ġewwa darlu Suża fi triq Loker Kantuniera ma' triq Tony Nicole f'Taslima. Il-Kummissarju Gaffa spjega li b'kollox ġew sparati 6 tieri u r-reat dam 4 minuti biss. Illum nista' konfermalkom li dakinhar kien hemm 6 tieri ta' pistola 9mm. Maciejowski kellu tir ġo moħħu filwaqt li s-Sur Pandolfino kellu 4 tieri, 2 f'sidru, 1 fon u 1 f'rasu. U jidher allura li kien hemm tir li ma laqat il-ħadd minnhom. Gaffa kompla jispjega li minn filmati elevati minn fuq diversi kameras tas-sigurtà ġie konkluż li l-karozza użata għar-reat kienet ġiet misruqa sentejn ilu mill-Gżira, bil-pjanċi wkoll ġew misruqa minn fuq karozza oħra. Il-karozza instabet ġewwa l-garaxx tal-RMF fi Gwardamanġa u wara stħarriġ forensiku li sar ġo fiha instabu xi ħwejjeġ li ntużaw waqt ir-reat, xi proprjetà misruqa mid-dar ta' Pandolfino u kif ukoll il-pjanċi li deru fuq il-vettura waqt id-delitt. Il-Kummissarju spjega wkoll li ġol karozza instabu wkoll żewġ armi repliki li kienu ta' tip AK-47 u Thompson rifle. Gaffa ikkonferma wkoll li kien żvela One News fis-sigħat ta' wara r-reat li sa issa l-Pulizija qed tqis dan il-każ bħala serqa, hekk kif minn fuq il-vittmi instaraq ammont ta' deb. F'dan l-istadju għadu qed jiġi stabbilit x'seta' nstaraq minn fuq il-post, però potenzjalment jidher li nstaraq deb minn fuq iż-żewġ vittmi. U allura il-Pulizija sal-lum qiegħda tqis dan il-każ bħala każ relatat ma' serqa. Wara stħarriġ forensiku li sar, il-Pulizija bdiet issegwi l-passi ta' dak meqjus bħala suspettat ewlieni fil-qtil doppju. Iżda l-Kummissarju tal-Pulizija ma rridx jikkonferma l-identità tar-raġel barrani arrestat. U fil-fatt f'dawn l-aħħar jiem il-Pulizija kienet qed issegwi l-passi ta' din il-persuna li aħna nikkonsidraw li huwa il-prime suspect f'dan il-każ, il-moħħ ta' dan il-każ. U wara li llum kellna konferma fejn kien qed jistaħba, ittieħdet id-deċiżjoni li neżegwixxu dan l-arrest. Ġennutat ukoll li mas-sejba tal-vettura li ntużat fir-reat l-istess raġel waqaf jiffirma fl-asta tal-lokalità fejn joqgħod u kien għalhekk li l-Pulizija pproċediet bl-arrest it-tlieta wara nofsinhar. Il-Kummissarju spjega li fir-rejd li seħħ fi triq San Franġisk fil-Furjana, il-Pulizija minn diversi sezzjonijiet fosthom tal-Special Intervention Unit u minn taqsima tar-reati maġġuri daħlu armati ġewwa residenza fejn wara li jużaw numru ta' flashbangs ħatfu arma tan-nar minit l-allegat moħħ wara dan il-qtil. Il-Kummissarju kompla jispjega li mar-raġel ġew arrestati żewġ persuni oħra, b'wieħed minnhom mistenni jiġi akkużat bl-allegat ħabi ta' persuna. Wara l-arrest, il-ġuvni ittieħed il-Poliklinika tal-Furjana wara li beda jilmenta b'xi uġigħ fi snienu. Madankollu huwa ġie rilaxxat mill-Pulizija ftit tal-mumenti wara fejn minn hemm ittieħed fil-lokab tal-Pulizija għal aktar stħarriġ. Il-Kummissarju tal-Pulizija aċċenna li bħalissa l-Pulizija tinsab fi stadju delikat tal-investigazzjonijiet u appella għal kawtela. Illum il-każ qiegħed fażi delikata ħafna, l-investigazzjoni huma f'parti delikati ħafna u tifhmu li f'dan l-istadju l-Pulizija ma tistax tiżvela aktar dettalji. U hawnhekk jiena nagħtikom nagħmel appell lilkom il-membri tal-istampa biex anke r-rapporti tagħkom ikunu rapporti prudenti b'kawtela sabiex f'dan l-istadju delikat tal-investigazzjoni naċċertaw li din l-investigazzjoni tintemm b'suċċess u ma tkunx b'ebda mod preġudikata. Il-Kummissarju rringrazzja wkoll lil dawk kollha involuti fl-investigazzjoni li f'perjodu ta' ġimgħa waslu għall-allegat moħħ wara dan l-omiċidju. Irrid ukoll nenfasizza li dan huwa is-sitt każ ta' omiċidju sa mill-bidu tas-sena, bl-ewwel 5 jkunu kollha solvuti.